In-numru ta' nies illi jaħdmu part-time minn barra l-impjieg full-time tagħhom żdied b'9.4% matul is-sena li għaddiet. Wieħed mill-fatturi ewlenin illi wassal għal din iż-żieda hija l-għoli tal-ħajja li qed tolqot lil kulħadd. Artiklu pubblikat fil-ġurnal Malta Today jgħid li ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li iktar minn 39,500 persuna f'Marzu kellhom kemm xogħol full-time kif ukoll part-time. Dan jammonta għal 15% tal-ħaddiema f'pajjiżna. Filwaqt li din iż-żieda tista' tiġi attribwita parzjalment minħabba rata tat-taxxa aktar attraenti, il-ħaddiema qed iħossu ħtieġa li jżidu dħul ordinarju tagħhom minħabba l-għoli tal-ħajja. F'kummenti li ltali l-Malta Today, il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella qal li l-ħaddiema qed jitħabtu biex ilaħqu mal-għoli tal-ħajja u biex il-paga isservihom sal-aħħar tax-xahar. Huwa qal li ta' kuljum jisimgħu lil ħaddiema jgħidu li mhux qed ilaħqu sal-aħħar tax-xahar u din is-sitwazzjoni qed tiġġiel lin-nies ifittxu xogħol part-time apparti il-full-time tagħhom biex jagħtu spinta lil paga eżistenti tagħhom. Joseph Vella innota li l-inflazzjoni qed tnaqqas il-pagi li diġà huma baxxi meta mqabbla mal-livelli tal-Unjoni Ewropea. Qal li hemm ħaddiema li jaħdmu bejn 50 u 70 siegħa fil-ġimgħa biex iżidu id-dħul tagħhom u mhux tabxejn li l-istatistika turi żieda fix-xogħol part-time fost dawk li diġà għandhom impjieg full-time. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja qabel ma' dan il-punt u qal li huwa inkwetanti li hemm nies li supplementaw ix-xogħol full-time tagħhom b'impjieg part-time minħabba li tal-ħajjer qed jiżdied. Fid-dawl ta' dan kollu l-Partit Nazzjonalista għandu proposti konkreti b'mudell ekonomiku li jimmira għal xogħlijiet ta' kwalità, fosthom li ma tkunx intaxxata iż-żieda tal-koll li jingħata kull ħaddiem.